F'dak iż-żmien Ġesu raġa' qalilhom: Jiena mmur u intom qatt tfittxuni, imma qatt tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien, intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lut: Jaqgħu se jneħħi ħajtu bidejh dan, għax qal li fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: Intom minn hawn isfel u jiena ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien minix ta' din id-dinja. Kif għedtilkom jien, intom tmutu fid-dnubietkom, għax jekk intom ma temnux li jiena hu, tmutu fid-dnubietkom. U int min int? Staqsewh. Weġibhom Ġesu: Dak li ili ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom, iżda dak li batni jgħid il-verità u jiena ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-missier, għalhekk Ġesu qalilhom: Meta terfgħu il fuq lil bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu u li minn rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont ma qallimni il-missier. U min batni huwa miegħi, ma telaqnix waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. Inti taf dwar il-qawwa tas-salib ta' Kristu li tfejqek? Meta n-nies ta' Iżrael kienu imġarba u mikduma mis-sriq fid-deżert minħabba dnubietom, Alla ta' dawn l-istruzzjonijiet lil Mosè. Għamel serb tal-bronż falenus u waħlu marblu, u kull min jingidem u jħares lejh ifiq u jgħix. Dan insibuh fil-Ktieb tan-Numri kapitlu 21 vers 8. Is-serb tal-bronż jipponta lejn is-salib ta' Kristu li jirbaħ fuq id-dnub u l-mewt u jikseb il-ħajja ta' dejjem lil dawk li jemnu. Ir-riżultat ta' Ġesu li jiġi merfuħ il-fuq fuq is-salib u l-qawmien u tluh lejn in-naħa tal-lemin tal-missier huma it-twelid ġdid fl-ispirtu u l-adozzjoni tagħna bħala ulied Alla. Alla mhux biss isalvana, imma wkoll jimlina bil-ħajja divina tiegħu u bil-qawwa biex naqsmu fil-glorja tiegħu. Ġesu jagħtina l-Ispirtu Santu biex aħna jkollna l-qawwa inkunu xhieda tiegħu u nxerdu l-aħbar tal-Evanġelju bil-kelma u bl-azzjoni u li qatt ma nistħu mis-salib ta' Kristu. U inti, lest li tkun xhud tal-verità u tal-ferħ tal-Evanġelju ma' dawk kollha ta' madwarek? Mulej Ġesu, għatin illum li nidderiġi u nqaddes biex nikmanda u nsaltan fuq qalbi u fuq ġismi sabiex kull ħsieb, kull kelma u kull azzjoni minn tiegħi ikunu skont il-liġi ta' Alla missieri. Għażiża u ħelwa Ommi Marija, tħallix li jiena ma nibbenefikax mis-salvazzjoni u l-protezzjoni li tiġini mill-għajnuna kontinwa tiegħek u ta' ibnek Ġesu. Imma għallimni
nilqa l-ġid kollu li intom ħejjejtu għalija. Amen.